L-RV Calypso għandha storja twila brabta ma' Malta. Qabel l-esploratur Jacques Cousteau bidilha f'ikona tal-esplorazzjoni madwar id-dinja grazzi għas-serje ta' dokumentarji Undersea World. Varata fl-1942 l-Ingliżi kkummissjonawha biex isservi bħala bastiment tar-Royal Navy bbażata f'Malta, fejn kienet magħrufa l-ewwel bħala HMS J826 u aktar tard bħala l-BYMS 2026. Wara l-gwerra, f'Mejju tal-1949, Joseph Gazan xtra mingħand in-Navy Amerikana u ġabha lura lejn Malta fejn ingħatat l-isem ta' Calypso u kiseb kuntratt biex jopera l-bastiment bejn Malta u Għawdex. Iżda kien biss 4 xhur wara illi Gazan irċieva offerta interessanti mill-miljunarju Ingliż Thomas Lowell Guinness li għaddija għal prezz simboliku lil Cousteau li ristruttura l-bastiment u bidlu f'wieħed għall-esplorazzjoni u bħala bażi ta' sapport għall-addasa u r-riċerka dwar l-oċeani. Għal dan il-għan kienet magħrufa bħala laboratorju fuq il-baħar. Issa wara snin ta' battalji legali u diffikultajiet finanzjarji, il-bastiment jinsab fit-Turkija għal rinnovazzjoni u restawr li għandu jwassal biex il-bastiment jibda jbaħħar mill-ġdid fil-Mediterran. Dan fl-istess waqt li grazzi għal kollaborazzjoni ma' Heritage Malta dawk li jżuru l-Mużew Marittimu tal-Birgu se jkunu jistgħu igawdu l-istorja tal-bastiment grazzi għal numru ta' artifatti u arti relatata mal-bastiment. Dwar dan tkellimna ma' Jacques Cousteau, l-armla ta' Jacques u l-President tal-organizzazzjoni mhux governattiva Cousteau Society li qed tieħu ħsieb ir-restawr tal-Calypso. I'm very proud to be here in Malta where Jacques found the Calypso and to find around me so many people of quality who respect Jacques, who are proud to welcome our collections and to have this exhibition going on in some months, I would say. L-aħbar tasal ftit jiem wara li tħabbar ukoll li l-Mużew Marittimu se jikber b'500 metru kwadru ieħor u li se jibda proċess ta' diġitizzazzjoni ta' 2600 oġġett fil-kollezzjoni tiegħu. Il-proġett mistenni jaqbes l-ispiża ta' 2 miljun euro u qed issir grazzi għal fondi magħrufa bħala EEA and Norway Grants, kontribuzzjoni finanzjarja mogħtija mill-Iżlanda, il-Liechtenstein u n-Norveġja.